Delegazzjoni Ġappuniża se żżur lil Malta biex tara x'qed tagħmel fil-qasam tal-blockchain. Ħabbar dan il-Prim Joseph Muscat li spjega kif din iż-żjara se ssir wara li kien f'Tokyo ftit tal-ġimgħat ilu flimkien ma' delegazzjoni Maltija. Tkellimt fuq hekk ukoll, irġajt illum stess mal-Prim Ministru Shinzo Abe. Imma tkellimt ukoll dwar dak li issa ħanamlu iktar fuq l-artificial intelligence, fuq l-automation, il-mod ta' kif dal-qasam qed jiżviluppa u l-mod ta' kif irridu ħarsu biex nirregolaw u ħanoħolqu qafas regolatorju li jattira aktar investiment, jattira aktar interess lejn pajjiżna b'mod pożittiv li l-ekonomija tagħna tkompli tikber u tikber b'mod sostenibbli. Il-Prim Ministru kienet jitkellem fit-tmiem summit fi Brussell li laqqa taħt saqaf wieħed 51 mexxej minn pajjiżi Ażjatiċi u Ewropej. Summit li fi kliem Dr. Muscat huwa eċitanti ħafna għal Malta għaliex mhux biss hemm sħab Ewropej iżda wkoll mexxejja ta' pajjiżi strateġikament importanti ħafna għall-ekonomija ta' pajjiżna bħal Singapore, iċ-Ċina u l-Ġappun. Huwa forum illi huwa ta' importanza maħniex qegħdin hemmhekk biss għan-numru. Il-punt illi għamilna huwa illi Malta tista' toffri dak l-opportunità dawn il-pajjiżi u bosta pajjiżi oħra kemm Ewropej kif ukoll Ażjatiċi biex inħarsu lejn il-futur. Meta kienet indirizza s-summit il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar ir-rivoluzzjoni diġitali u l-importanza ta' relazzjonijiet b'saħħithom bejn iż-żewġ kontinenti. Hawnhekk irrimarka relazzjonijiet li Malta għandha ma' bosta pajjiżi fl-Asja u li qed iħallu l-frott. Intant, is-summit li jmiss tal-għażem sentejn oħra se jitlaqa fil-belt kapitali tal-Kambodja.